L-20 resident fil-komunità Santa Maria f'Ħalluqa li qed isegwu programm ta' riabilitazzjoni għal vizzju ta' droga qed jaħdmu fi golli biex jiġbru flus għal tfal vulnerabbli. Fil-fatt dawn ir-residenti flimkien mal-ħaddiema fl-istess dar filwaqt li qed jaħdmu fuqhom infushom biex jelbu l-vizzju ta' droga qed jieħdu sehem ukoll f'inizjattiva biex jagħtu xi ħaġa lura lis-soċjetà. Festa pubblika Crew ta' One News żar din id-dar fejn sab li residenti jippakjaw fi golli friski li kienu għadhom kif ħmew ġo kaxxi biex ikunu jistgħu jinbijaw lil ħaddiema tas-setqa tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali u l-familji tagħhom. Brian Camilleri, manager tas-servizzi residenzjali fih dan is-setqa, spjegalna kif din l-inizjattiva ilha ssir internament iżda din is-sena komplet tikber u kien hemm talbiet għal figolli anke minn kumpaniji li jaħdmu mill-qrib mal-FSWS. Ir-residenti jisu bħala komunità hawnhekk aħna naħdmu bħala komunità. Ġifieri filwaqt li ftit residenti jkunu nqalgħu aħna ngħidula mill-istruttura tagħhom biex ikunu qegħdin jaħdmu fuq dawn il-figolli flimkien mal-istaff li jkun qed jissapportjhom. Il-komplement tar-residenti jkun qegħdin jippreparaw id-dar, jippreparaw tafħif il-cleaning, il-kitchen ġifri kun qegħdin sajru għalihom. So hija effort tal-komunità kollha ovvjament biex tagħmel ċertu ammont ta' fikolli trid ħafna ħin. U bħala komunità ġifieri din hija opportunità anke biex ir-residenti jagħmlu ftit teamwork, jingħaqdu flimkien, jissapportjaw u xi ħaġa importanti ħafna għar-residenti huwa wkoll opportunità biex to give back. Fil-fatt, il-flus miġbura mill-figolli li qed jaħdmu dawn ir-residenti qed imorru fond ta' setqa li jgħin persuni bil-vizzju ta' droga u fond ieħor li jgħin tfal vulnerabbli. Dan il-prinċipju ta' ġenerożità imur jitfit mal-valuri li jsawru l-programm residenzjali ta' setqa f'din id-dar, illi mifrux fuq 14-il xahar iħaddan idea ta' komunità, relazzjoni mal-oħrajn u terapija. Huwa mod kif ir-residenti jingħaqdu, huwa mod kif ir-residenti jgħinu xulxin, jgħinu l ħaddieħor, jagħtu lura, jħossuhom tajjeb anke issa qegħdin mhux biss jirċievu ma qed jagħtu lura, so tiffitja perfettament. Bħala kunċett tal-programm huwa mibni fuq prinċipji, fuq valuri relatati ma' dawn l-affarijiet, so xi ħaġa bħal di tiffitja perfettament. Kull min għadu ma xtarax il-figolli jista' jordhom minn din ir-residenza biex fl-istess waqt ikun qed jgħin tfal vulnerabbli u jkun ta' appoġġ għal dawn ir-residenti. Min jixtieq jixtri l-figolli mill-Komunità Santa Marija jista' jibgħat email fuq csr.fsws-headoffice@gov.mt jew inkella iċċempel jew jibgħat SMS fuq 79404919.